Kompli toħroġ fid-der il-qasma fil-Partit Nazzjonalista dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Nhar il-ħamis fil-Gazzett il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' għamel sforz biex jiġġustifika l-astensjoni tal-grupp parlamentari tiegħu. Dan fid-dawl tal-kritika li qiegħed jirċievi wara d-deċiżjoni li l-Partit Nazzjonalista jastieni. Simon Busuttil ma rridx illi jkun hemm free vote. Iżda fl-istess paġna f'The Malta Independent fejn Busuttil iddefenda l-astensjoni tiegħu, id-deputat Claudette Buttigieg qalet li jridet free vote. Xtaqt li kien hemm free vote imma? Deep down iva, xtaqt li kien hemm free vote. Fiż-żewġ intervisti ħareġ ċar kemm il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kien maqsum dwar dan il-vot. Iżda l-Simon Busuttil il-free vote kien dak li ried il-Prim Ministru Joseph Muscat. Għal darb'oħra Simon Busuttil qal li s-soċjetà mhijiex lesta għal dawn il-bidliet. Simon Busuttil kien mistoqsi wkoll dwar ir-reazzjoni tal-folla li nġabbret fi Pjazza San George wara l-vot. Skont Simon Busuttil, ir-reazzjoni tal-komunità miġbura fi Pjazza San George kienet orkestrata mill-Partit Laburista. Dik ir-reazzjoni kienet l-onet orkestrata mill-Partit Laburista irrid appuntu joħloq sitwazzjoni illi fiha jipprova jattakka lil Partit Nazzjonalista. Filwaqt li qal dan, reġa' tenna li bil-vot tiegħu il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għamel l-għażla tajba fl-interess ta' kulħadd.